Id-diskussjonijiet tal-Unjen tal-Allema flimkien mal-Ministru tal-Edukazzjoni dwar l-MCAST għadhom mhux konklużi, bl-MUT mistennija tibgħat notifika lill-membri tagħha nhar l-erba' li ġej. Dan ikkonfermah ma' Net News il-President tal-MUT Marco Bonnici wara li d-direttivi għall-letturi tal-MCAST tneħħew lura fit-18 ta' frar ta' din is-sena bil-wiegħda li l-affarijiet ser jitranġaw u li din it-tilwima industrijali tidħol fis-seħħ. Madankollu s'issa ma ġiex ikkonfermat jekk il-Gvern u l-MUT laħqux qbil dwar il-ftehim kollettiv ġdid tal-letturi tal-MCAST. Bl-MUT kienet spiċċat tordna set ta' direttivi fosthom li l-letturi ma jikkomunikawx mal-amministrazzjoni, ma jipprovdux il-marki lill-istudenti u ma jipparteċipawx fl-laqgħat. Dan wassal biex eluf ta' studenti tħallew mingħajr il-marki tagħhom u saħansitra protestaw bil-qawwa fil-kampus tal-MCAST f'Raħal Ġdid u kif tal-Mosna bil-Partit Nazzjonalista jappoġġja l-għajta tal-lecturers fil-waqt li kien spalla mal-istudenti f'din is-sitwazzjoni ferm diffiċli. L-MUT kienet saħqet li d-direttivi kienu ser jibqgħu sospiżi sal-aħħar ta' frar sabiex f'dak il-perjodu jsiru laqgħat neċessarji ħalli jintlaħaq il-ftehim u l-letturi tal-MCAST jieħdu dak il-lju tagħhom bil-ġurnata tal-ġimgħa 3 ijiem ilu kellha sservi bħala ultimatum. Issa l-kemm għadda frar id-direttivi għadhom sospiżi, bl-MUT tikkonferma li din il-ġimgħa ser tibgħat notifika lill-membri tagħha dwar is-sitwazzjoni preżenti fl-MCAST u x'għandu jkun il-pass li jmiss.